drabi nisibaw bi proġetti kbar li fihom tkun involuta l-għajnuna tal-Unjoni Ewropea. Naturalment, nataw xi l-għajnuna fuq platt, jisiru ħafna studji kemm hu vijabbli l-proġett, kemm ħajolqod nies, kemm ħajolqod finanzi. Huma kollha affarijiet li tista' tiġbrhom taħt kelma waħda, impatt, fid-diversi forum tiegħu. Dan huwa suġġett li se jkollna diskussjoni fil-programm l-MVP Wind mal-Professur Edward Cicluna, il-membru parlamentari Robusta Ewropew, nhar il-ġimgħa fuq Smash Television eżattament wara l-aħbarijiet. Nilgħu.